Darren Bonnici ta' 39 sena mill-Isla u Clint Guder ta' 32 sena minn Bormla ingħataw sentenza ta' sentej ħabs sospiżi għal 4 snin. Iż-żewġ imputati tresqu l-qorti akkużati li fl-24 ta' Lulju għal ħabta tal-10 u nofs ta' filgħaxija serqu minn ġodar f'Birżebbuġa. Il-prosekuzzjoni spjegat kif huma serqu ammont ta' ġojjelli u flus kontanti. Ġi spjegat li l-pulizija waslet għalihom wara analiżi ta' filmati minn kameras ta' sigurta u rnexxiela tiddentifika l-ħallelin. Fil-qorti iż-żewġ akkużati qalu li se jagħtu l-ammont ta' flus li serqu, jiġifieri 7,000 euro fi żmien 6 xhur. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Jana Mikallef Safraġ qalet li tad din is-sentenza fid-dawli l-imputati ammettow l-akkużi tagħhom għall-ewwel. Is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja, Jorgin Fenek, kellu ħsieb li jitlaq minn Malta. Dan intqal fil-qorti meta xiet is-Suprintendent Keith Arno fil-kawża kostituzzjonali li fetaħ Jorgin Fenek brabta mal-Helsin mill-arrestiju. Is-Suprintendent xiet kif messaġġi li nstabu fil-mobile ta' Fenek kien hemm konverzazzjonijiet mal-qraba tiegħu fl-2018 li jgħidu li kien sejjer lej Franza jew l-Istati Uniti. F'konverzazzjoni minnhom Jorgin Fenek kienet ifittex li jaqbad titjira lejn Nizza fi Franza b'ajruplan privat. Intqal kif dan il-pjan tħassar u Fenek iddeċieda li jitlaq il-ġurnata ta' wara bil-baħar. Fil-lejl qabel ma ġie arrestat, Jorgin Fenek kien bat lil Kitch Kembri, b'dan tal-aħħar kien assiguraħ li mhu se jiġri xejn u qallu biex jibqa' kalm. Is-Suprintendent xiet kif Jannar tal-2019, Jorgin Fenek kellu konverzazzjoni ma' ommu u qalilha li xtaq imur lejn l-Istati Uniti għal futur aħjar. Fil-qorti intqal kif il-ġurnata ta' qabel l-arrestiju, Jorgin Fenek kien qal lis-segretarju tiegħu li se jitlaq bid-dajsa lejn Franza. F'konverzazzjoni oħra li qrat fil-qorti, Ray Fenek informa lil Jorgin Fenek li ċertu Ivan ta' Times kien informat li l-ġurnalisti kienu fiq triqthom lejn Porto Maso għaliex kienu jafu li se jitlaq mill-pajjiż. Sudanista ta' 29 sena intbat 14 il xahar ħabs wara li wieġeb ħati li ħebb għall-koppja fil-Ħamrun. Il-każ seħħ f'Lulju li għadda meta l-imputat ħebb għall-koppja li għandhom il fuq minn 60 sena. L-imputat ammetta wkoll li kkaġuna ħsara fuq vettura u li kiser il-paċi pubblika.